Tfal fl-iskola primarja tar-Rabat Għawdex flimkien mad-Direttorat tal-Ħarsien tal-Annimali nedaw il-ktieb Aħna tfal ħbieb tal-annimali. Għat-tnedija ta' dan il-ktieb kien hemm il-Ministru għall-Agrikoltura, Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo li qal kif din kienet l-ewwel inizjattiva fejn it-tfal li qegħdin fi skola sajf ingħataw l-opportunità li jiktbu dan il-ktieb li konsisti f'kitbiet kemm bil-Malti u kif ukoll bl-Ingliż. Naħseb din hija inizjattiva tajba ferm għaliex hemmhekk inti għandek l-edukazzjoni minn naħa waħda għax il-ktieb huwa l-akbar għallim u minn naħa l-oħra wkoll jittgħallem lit-tfal kif jħobbu l-annimali. Intqal ukoll kif id-Direttorat tal-Ħarsien tal-Annimali nida kompetizzjoni fejn l-istudenti ġew imħeġġa jagħmlu tpinġijiet bl-annimali favoriti tagħhom. Il-Ministru Refalo qal kif dawn l-inizjattivi għandhom l-iskop li jkomplu jxettlu dejjem aktar l-imħabba ta' tfal lejn l-annimali. Huwa qal kif il-ħsieb ewlieni wara din l-inizjattiva kien ispirat mill-importanza tal-qari f'ħajja kull persuna.